Ix-xewqa tiegħi hi li l-kanzunetta Bella tibqa' eżatt kif inhi. Hekk iddikjara l-kantant Aiden ir-rebbieħ tal-Malta Eurovision li se jkun qed jirrappreżenta lil pajjiżna fi Vienna 4 xhur oħra f'dik illi tibqa' waħda mill-aktar kompetizzjonijiet mużikali segwiti madwar id-dinja kollha. Jiena nixtieq illi kemm il-kanzunetta ġifieri kif qed ngħid nixtieq li tibqa' eżatt kif inhi. U nixtieq li anke l-performance kemm jista' jkun inżomm l-istess elementi li kelli fil-Malta Eurovision. Aiden kien mistieden fuq Net Television l-4 fil-għaxija u f'din l-intervista u stess qar li jemmen li Bella m'hemmx fejn tinbidel mill-lat kreattiv. Fi Vienna r-riżorsi huma ħafna iktar minn dawk ta' Malta, ġifieri kemm il-palk, kemm l-ammont ta' kameras, ir-riżorsi, il-budget, eċċetera, huwa ikbar minn dak ta' Malta. Ġifieri hemm lok fejn il-performance tikber, tiġi elevated bħal speċi. Imma nixtieq kemm jista' jkun inżomma close ta' dak li kien hawn Malta. Jiena nemmen ħafna li la sar il-festival in-nies oġbithom dik, il-ġurija irregalaw dik, mela għandha titla' dik. Fil-verità r-regoli tal-Malta Eurovision jgħidu li l-kanzunetta se tinbidel kompletament. Eżattament. Kompletament nistgħu nibdluha u tiġi kanzunetta ġdida. Biss però jien ma nħossx li dik hija option fil-każ tiegħi. Kifet għaddejt minn proċess twil ħafna biex wasalna l-Bella u issa nibdluha. Aiden qalilna li hu jikkonsidra lilu nnifsu fanatiku tal-Eurovision filwaqt li stqar magħna l-emozzjoni li ħakmitu eżatt wara li ġie dikjarat rebbieħ fis-serata finali. Bdejt nagħmel sforz biex ma nibkix għax vera kont viċin, ġifieri ma kontx il-bot. Biss f'dawk il-momenti bdejt niftakar Fejden meta kien żgħir, Fejden ta' 7 snin, l-ewwel ftit lezzjonijiet li batitni ommi. Għamlet minn 7 snin sa meta kelli 22-23 sena tiġi miegħi kull lezzjoni, kull lezzjoni tal-kant, kull festival tal-kant, ħaditni barra minn Malta. Il-mixja lejn dan is-suċċess kif spjega Aiden stess bdiet sentejn ilu, beda minn 35 kanzunetta sakemm fl-aħħar l-għażla waqgħet fuq Bella. U Aiden jemmen li dan il-proċess kollu kien bażi tajba li jista' jwassal għal suċċess fil-finali ta' Mejju li ġej.